Din il-ġimgħa ddedikata kollha kemm hi għall-ġustizzja soċjali f'pajjiżna fejn qed naraw ħafna persuni li jsofru fis-silenzju minħabba ta' ġustizzji li esperjenzaw f'ħajjithom. Kien għal dan lan li għal darb'oħra d-deputati Ivan Bartolov fisem il-Partit Nazzjonalista tella konferenza sabiex jiġi diskuss x'jeħtieġ isir aktar ħalli il-persuni ma jsofrux minħabba qatt ta' ġustizzji. Din hija s-sitt sena konsekuttiva li matula qed tiġi organizzata din il-kampanja li sservi ta' vuċi għal min m'għandux, filwaqt li tingħata l-opportunità lil dawk li jixtiequ jitkellmu jirrakkuntaw l-inġustizzi li esperjenzaw f'ħajjithom. Matul din il-konferenza ntqal kif minkejja l-ekonomija qed tikber xorta waħda qed naraw il-faqar li qed ikompli jiżdied fost is-soċjetà tagħna tant li hawn numru kbir ta' kċejjen li jitimgħu lil dawk lanqas biss jaffordjaw plattikel sħun kuljum. Bis-soċjetà li qed tara wkoll qatt kbir ta' ġenituri li jkollhom jiċċaħdu minn uliedhom għaliex il-ħajja mhix tippermettilhom li jifqu sija waħda sabiex jistri mix-xogħol. U meta l-Maltin suppost saru sinjuri żgħar minflok qed isofru bl-ansjetà u d-depressjoni minħabba l-kriżijiet ta' żminijietna. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm fost l-oħrajn id-deputati Albert Buttigieg, Graziella Gallia u Justin Schembri. Matul din il-ġimgħa se jiġu organizzati diversi inizjattivi fosthom żjarat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u d-dar tal-Kleru, fejn kull saċerdot residenti fid-dar se jingħata rigal xkejken u wittra ta' ringrazzjament għax-xogħol li wettqu matul ħajjithom biex isseħħi l-ġustizzja soċjali. Biex imbagħad wara din il-konferenza, il-ħamis propju f'jum il-ġustizzja soċjali se tiġi organizzata l-konferenza fil-plenarja immexxija mill-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Angelo Farrugia. Hawnhekk ikomplu jinstemaw aktar esperjenzi u kuntrasti ta' individwi. L-għada tiġi fit-tmiem ma' din il-kampanja b'attività soċjali fejn jiġu rikonoxxuti nies li ħadmu fi-skiet matul ħajjithom b'risq il-ġustizzja soċjali. Din is-sena se jiġu premjati tliet persuni li ġejjin minn noqsma differenti iżda ban simili, dak li jibnu s-soċjetà ġusta u ugwali għal kulħadd.